Fis-sala tal-esibizzjoni tat-Teatru Real ikunu esibiti 24 pittura li jesponu figuri nudi f'pożizzjoni li jesprimu s-sesswalità tal-bniedem. Pitturi li għandhom lan li joħorġu tema tal-umanità, xi ħaġa li fi kliem il-pittur żagħżugħ Gabriel Buttigieg kulħadd jista' jirrelata magħha. Il-ħajja tiġejja komplikata biżżejjed biex nikkomplika jien u dejjem xtaqt li nagħmel xogħol li dak li jkun kapaċi b'xi mod jirrelata miegħu. Allura ħafna drabi nuża l-figura bħala l-instrumenti tiegħi fix-xogħol. Din hija t-tieni esibizzjoni li qed itella dan il-pittur u spjega ma' One News kif din id-darba tpinġiet huma iżjed intimi u impulsivi. Ir-rispons li rċieva minn Kemila Miftuħa l-Wirja fid-daħla tal-Belt Valletta mit-8 ta' Diċembru kien wieħed pjuttost pożittiv, iżda kif jgħid il-Malti mid-bniedem mitfema. Id-dinja tal-arti qed tinbidel ħafna, jiena bqajt marbut ħafna fil-pittura x'dejjem rajta bħala ritwal. Allura bħal speċi dejjem xtaqt li nibqa' wassal il-messaġġ tiegħi mhux messaġġ insomma nibqa' l-lingwa tiegħi tibqa' l-pittura. Imma il-kummenti ħajvarjaw ma naħseb għandi biex inkun kuntent ħafna. L-artist żagħżugħ spjega kif minn dejjem ħass il-bżonn li esprimi ruħu bil-pittura u l-ħolma tiegħu sa minn età żgħira kienet li jkun magħruf bħala pittur. Jemmen li ċ-ċans li jesibixxi xogħlu f'post daqstant ċentrali se jservi ta' pedament biex jagħtih dan iċ-ċans. Sissa naħseb għaddej mhux ħażin għal qased nipprova biex u s-sena għaddih issa ħammur il-pass li jmissu nipprova nistudja ftit barra. Il-wirja se tibqa' miftuħa l-pubbliku sal-21 ta' Diċembru.